Sur President, il-viżjoni tal-Gvern fil-qasam tat-trasport pubbliku qed jara li jkun hemm aġenzija waħda li tinvestiga aspetti ta' sigurtà fl-oqsma tal-baħar, tal-ajru u tat-toroq f'pajjiżna. Nirreferi għat-trasport kollu. Dan qiegħed isir billi tinkiseb assistenza teknika minn pajjiżi oħra fl-Ewropa li diġà ħolqu entitajiet simili bil-ħsieb li jtejbu l-ambjent u jiġu evitati inċidenti fatali. Wara diversi studji tekniċi li saru dwar it-titjib meħtieġ fi 3 landing ferry places, is-sena d-dieħla mistenni li jinbena x-xogħol fuq il-mollijiet ta' Bormla, Marsa Mxett u x-xatt ta' Taslima. Eventwalment isiru landing places ġewwa San Pall, il-Baħar San Ġiljan u Taxbiex. Il-Gvern qed jippjana li jilqa' l-isfidi tal-parkeġġ f'pajjiżna li ma' żmien qed ikompli jikber. Għal dan il-għan, il-Gvern qed jaħdem biex jintroduċi skemi ġodda li permezz tagħhom iħajjar l-iżviluppaturi biex joħolqu parkeġġi ġodda, speċjalment f'żoni urbani fejn jintużaw ukoll it-teknoloġija moderna bħal mobile apps u tabelli elettroniċi li jindikaw il-parkeġġi li hemm disponibbli. Permezz ta' pjanar meqjus u l-aqwa teknoloġija għandu jkollna pjattaforma sħiħa ta' servizzi marbuta ma' trasport biex ikun iffaċilitat il-ħajja tan-nies. Sur President, wara li dis-sena estendejna l-għotja tal-linja Card b'xejn għal 21,000 żagħżugħ u żagħżugħa fl-età ta' bejn 16 u 20 sena li ma' skema kienet ta' suċċess enormi ibbenefikaw minn din il-miżura. Din l-iskema mhux talli se tibqa' sseħħ, iżda saħansitra għas-sena d-dieħla sejrin nestenduha għal dawk li jkunu għalqu l-20 sena iżda jkunu għadhom studenti full-time. Sejrin jibqgħu eliġibbli għat-trasport b'xejn. L-istess se jsir għal dawk li għandhom 14 il-sena l-fuq. Matul din is-sena sa jkun hemm diskussjonijiet ma' CRPD u l-Aġenzija Support biex naraw ukoll li jiġu inklużi kategoriji ta' persuni b'diżabilità biex tingħatalhom tal-linja Card b'xejn. Sur President, ftit ġimgħat ilu għadna kif implementajna wegħda oħra elettorali dik li jkun hemm trasport b'xejn għall-istudenti kollha irrispettivament liema skola jattendu l-istudenti. B'din il-miżura li tiswa 20 miljun euro, il-ġenituri ta' 26,000 student se jiffrankaw ras għal ras 700 euro kull sena. Għotja fuq xiri ta' roti. L-iskema fejn tingħata l-għotja fuq roti u roti elettroniċi li hija ekwivalenti għal refund sħiħ tal-VAT se tiġi estiża għal sena oħra. Anki l-iskema introdotta fil-budget għal din is-sena dik li ninċentiva wkoll xiri ta' muturi, scooters u roti assistiti b'mutur tal-elettriku għal massimu ta' 400 euro se tiġi estiża wkoll għal sena d-dieħla. L-iskema li daħħalna 3 snin ilu fejn jingħata grant kemm lill-kunsilli lokali u wkoll dawk il-kumpaniji privati li jwaħħlu bicycle racks fejn aktar persuni jitħajru jużaw ir-rota ser terġa' tiġi estiża għal sena oħra. Bilan li nħeġġu aktar persuni jixtru karozza li ma jħamġux l-arja, l-inċentiv li neżentaw minn kull taxxa ta' reġistrazzjoni lil kull min jixtri karozzi elettriċi jew karozzi elettriċi ibridi plug-in tiġi estiża għas sena d-dieħla. Fl-aħħar nett għal sena oħra ser jiġu estiżi l-iskemi ta' skrappjar ta' vetturi u loti ta' grant għal min jaqleb il-vettura tiegħu biex taħdem bil-gass minflok bil-petrol.